Nilqakom u nsemmilkom illum huwa l-5 ta' Marzu 2024 naturalment u ninsab ġewwa n-Nepal. Issej li ġimgħa li dħalt in-Nepal, dħalt eżattament bħallum ġimgħa. Iżmin jgħaddi malajr qiegħed. Ninsab ġa post pjuttost żgħir biċejn il-raħal ta' Ratnanagar ġewwa Navodayada School. Hija skola hawnhekk immexxija minn kongregazzjoni tal-Little Flowers minn Father Michael flimkien mas-sorijiet ukoll. U qiegħed bħalissa li ġej akkomodata hawnhekk fejn ġejt hawnhekk għal mod speċifiku biex inwettaq xogħol li huwa relatat ma' missjo. Din hija skola hawnhekk hija supportjata minn Holy Childhood għalkemm mhux direttament minn Malta, però ovvjament xorta tiġi finanzjata, supportjata minn ħata missjo. Anyway, hawnhekk hawn ma' 300 student li huma kollha ġej minn tribù ta' Chepang illi kellha l-opportunità li nżur wieħed mill-villaġġi tagħhom sal-biraħ stess fejn kienet esperjenza pjuttost waħda unika, nista' ngħid speċjalment minħabba l-fatt li biex tasal sa dal-villaġġ hemm triq verament diffiċli u nimmaġin li l-villaġġi simili oħra li jiffurmaw parti minn dan it-tribù għandhom jiffaċċaw l-istess diffikultajiet. Però qed nagħmel dal-video mhux għal dan mod partikolari sta biex nagħtilek xejn aġġornament mill-aħħar wieħed li kont għammit meta kont għadni ġewwa viżak l-Indja jidirli issa daqsxejn żmien. Nista' ngħid illi l-fatt li dħalt in-Nepal huwa sens ta' soljef ta' mistrieħ biex nista' ngħid hekk. Speċjalment wara l-battikata li kellini hu sakemm dħalt ġewwa n-Nepal. Għażilt ngħaddi minn frontiera partikolari li probabbli mhijiex daqshekk popolari mal-Baranin, ma' aktar mal-lokal bejn Nepaliżi u l-Indjan li jaqsmu dak il-frontiera, għax ovvjament il-frontiera hija waħda impenjattiva, però mhux għall-Baranin. Ġax biex nagħti xejn rendi kont x'ġara, mort il-fruntiera tal-Indja, jiġri wasal biex noħroġ semmek kollox wart użar minn fejn kont qed noqgħod ġewwa Purnia. Wasalt minn l-ebda battikata, mort l-immigration, fejn hemmhekk tħallejt nistenna l diversi minuti mingħajr ħadd ma ġieq dieni, compound kbir u ma kienx hemm persuna waħda li qed tagħmel użu mis-servizzi, ġifieri ma nafx kemm il-persuna kien hemm massa. Dik il-moment prattikament dawn qegħdin hemm iħarsu jiċċessaw jilabu bil-mobile, però m'hemmx tagħmel. L-iktar ħaġa diżappuntanti li kelli nistenna l diversi ħin sakemm jiġi l-uffiċjal tal-immigrazzjoni wara li mbagħad urrejt l-adab tiegħi u komplejnjajt sa fl-aħħar ġi, nagħmel telefonata u timbrali l-passaport saqsejt ad-dwana, għamilta ċara li rrid ngħaddi bil-karti tal-mutur. U għal darba tnejn u anke tlieta qalli li x-xogħol ta' dwana mhux ma jridx isir hemmhekk imma kellu jsir iktar il quddiem ftit kilometri l bogħod minn fejn kont qiegħed, ftit kilometri terminż żewġ kilometri, insomma, u għatlu okej u tlaq. Kif eventwalment bdejt naviċina mal-fruntiera bejn l-Indja u n-Nepal dik li fil l-aħħar post, hemmhekk kien l-aħħar tad-dinja, kajos frenetiku, pratikament it-triq tiddiq għal ħafna raġunijiet, l-ewwel ħaġa mhijiex wiesa, t-tieni ħaġa għandek il-ħwienet fuq il-ġnub, u mbagħad għandek in-nies ibjgħu fit-triq, u mbagħad għandek it-traffiku ġej u sejjer fi żewġ direzzjonijiet. Illi wieħed jista' jimmaġina x'jista' joħloq. Apparti minn hekk sakemm għadni hemmhekk u aħħar qed nipprova nifhem x'inhu jiġri, wart użar, insomma sħana qed nipprova ma naħsibx fuq dik id-diffikultajiet. U kif indur il-kantuniera nsib soldati u somma jtuli talbitni l-passaport is-suldat. Ovvjament aġixxejt u kooperajt, ma kienx hemm x'tagħmel.
u waħda mid-diffikultà li kien hemm li l-art kienet ħafna nieven u bdejt nara kif ħanipparkja l-mutur mingħajr mbagħad ma jkollna diffikultà biex niċċaqlaq u biex noħroġ. Insomma, ħadet il-partikulars u dettalji. Mbagħad saqsejt adwana, qalt li ppuntatni lejn l-uffiċċju li kien qiegħed bis-suit u dħalt u nsib wieħed hemm raġel bil-mobile u biftit Ingliż li ma tantx ftehimna. Orejtu id-dokument tal-mutur, tfajtu l-fuq il-mejda, baqgħi ħares li ħares jittit, għetlu timbru, għetlu tittim li memmuem, baqgħi ħares lejja, ma jriċ, insomma, għetlu lejla tatlu, da għamti tittamaj xoħlak, insomma, għamil zewġ telefonati, għalli titmur kilometru l-bot, għetlu lejla, għetlu jena musimur kilometru l-bot, għetlu dwana jgħedawnek, għetlu jena musim nerġamur, u jimdejt naħseb li kellin nerġamur id-dwana fejamet l-immigrazzjoni, b'rabda mot merit nerġan, nifacċeruħi f'dak it-traffiku. Insomma, kien hemm ruħ tajba taħdem hemmhekk, kif forsi wieħed anke seta' jara fis-social post li qed fajt, hemm persuna bil-mustaċċi u qalli nimxu naħet il-boots insomma. U mbagħad waqqafna rikxol u daw tar-rota biex niftehmu u wasalna. Tħalt tella li fuq qalli jistenna hawnhekk insomma, il-ħin beda dej. Ma qed jiġri xejn imma ħalli fil-mutur għax ħallejt kollox hemmhekk il-basket, il-ġakketta, l-affarijiet kollha mal-mutur, bil-kamera, bil-wallet. Moħħi beda jiġri u ma stax nieħu kollox miegħi, imma kellina f'da sitwazzjoni. Insomma, ħrieġ biex nara se tiġri u mbagħad kien hemm persuna u għatlu smatlu minn ġej jaqdini hawnhekk. Insomma, għalli nżel isfel, sitt persuna oħra kien hemm mara qalt li x'għandek bżonn u tnejdilha insomma, qalt li t-tifla tiegħi insomma dan kien ġol Ewropa. U rajtum id-dokument, kien hemm ieħor li ha interess uffiċjal ta' dwana, ġi ieħor bil-mustaċċi naħseb is-superjur tiegħu, reġa' jgħidli tlajna fuq, insomma bdew jagħmlu l-proċess. Seta tant da tal-mustaċċi tilab il-passaport u dawn timlu l-karti. Awtu ħares li l-viża qalli il-viża skaduta. Għatlu il-viża tiskadi l-lum, mhux skaduta, għatlu l-lum l-aħħar ġurnata, l-expiry date, it-tieni ċans 24 siegħa, għall-inqas jiena jekk nifhem l-istorja. U ma kienx konvint, insomma baqa' jaġi ħares dawn u sakemm imlew li d-dokument. Reġa' qabad id-diskussjoni ma' dal uffiċjali qed jgħin insomma, u rajtu li dal uffiċjali qed jgħidu speċi jisma' dan għandu ġett timbru tal-immigrazzjoni għalfejn qegħdin nidħlu fuqha wara kollu xorta sa 27 kelli. Insomma, biex naqtaw fil-qasieri su ċeda l-argument, mbagħad kellna reġa' naqbdu rikxu darba ġim jgħidha l-uffiċjal li kien qed jaqdini biex irġgħajna morna n-naħal oħra fejn kelli l-mutur. Għax l-istess persuna l-ewwel wieħed li kellimt minnha ta' dwana kellu mbagħad eventwalment jiffirmali l-karnier. Insomma, firmajna l-karnier, ġejt mort lura, tajt kollox fil-basket, il-bist il-boots, sellimtilhom, tlaqt, mbagħad l-istess proċess kellu b'xi motiv uħor jerġa' jirrepeti ruħu fuq in-naħa tan-Nepal. Min-naħa tan-Nepal l-ewwel ma tieqaf huwa dwana. Insomma, wafqu li tħalt, saqsejtum għall-immigration u l-immigration mhux hawnhekk, insomma. Għattilom tajtum id-dokument tal-mutur, għalli da titħallas fuq għattu leħat, li għalek għat intik dokument tal-mutur, jifiri kunu kordjali ħafna, stidnuni poġġejt bil-qeda, frew li t-te, għattu dan huwa dokument tal-mutur, għattu dan huwa spiegajt l-insomma fil-qasir biex minnqax nirrepet ħafna affarijiet. Daħal li ċekki daqxajn biex jara xista jsib, mbagħad għamel xi telefonata u middera tawħ il-go ahead u mbagħad kelli nurihom jiena x'qatt ma kienu raw dokument simili fil-fruntiera. Ġifieri għandi nifhem li n-nies li kienu din jaħdmu f'dik il-ġurnata s'issa qatt ma ntaqgħu ma' dokument li jiena provdejtilhom il-karne u talbuni li ngħinhom biex nimlih kont ovvjament kollu fl-interess tiegħi li jimluh u jimluh sew. Però għamminni għamluħ bil-kalma kolla, mħadna ritratti un bat imxej saqsejt fejn l-immigration, għallu li xie kilometru l-fuq. Waqqaft post fejn għet il-pulizija, xsebt li kienu, però middera kien qed xi jassab, għajt sejjer, iktar il-fuq, erġajt rajt grupp ta' pulizija saqsejtu, għallu li ma kienu x-jafu, għamlu xie telefonata, għallu t-teġa t-mull l-isfel fuq naħat ta' xelluk.
Jiena assumet qed nerġa' mmur fl-istess post, imma fortunatament minnna xejn li b'ximbot niċċomba dal-post li huwa binja ħadra daqsxejn nimdaħla l-ġewwa mbagħad immigration fuqha. U kienu din nistennewni għax kif tħalt mal-ewwel qal li inti l-persuna minn Malta qal li konna din nistennew. Qattilhom tajjeb wis fifti tħin insomma tawn il-viża ħallast u eventwalment imbagħad ġejt nintaqa' mal-qassis ġewwa Biratnagar. Huma wkoll mid-dera l-qassis minqala minn postu biex ara jiġu jilqgħuni, kien daqsxejn inkwetat għax kont qed intaċċ magħhom biex ngħidulhom daqsxejn dwar is-sitwazzjoni. Però naħseb li ovvjament ġara xi ħaġa ma tqajniex u mbagħad intqajna l-iskola fejn kont qed noqgħod. Mal-logħ kif tidħol mal-fruntiera tan-Nepal, ġifieri tosli hemm differenza radikali nista' ngħid. L-ewwel ħaġa ġifieri kif tidħol u mbagħad it-triq tinfetaħ litteralment. In-naħa tan-Nepal kienu iktar kalmi, iktar rilassati min-naħa tal-Indja. Ġifieri xi ħaġa li disgustanti li wieħed jista' jinosserva huwa l-mod kif dawn bdew jittrattaw lin-nies, ma nafx hekk mhux l-Indjani jew n-Nepaliżi min-naħa tas-suldati tuhom bl-istikka, iċartulhom il-basktijiet li kellhom bil-prodotti ma nafx għalfejn dew ukoll ma kellhom żrieraħ. Ma nafx fim li x'gost kienu din jieħdu fiha, ma isu ħadd ma kien qed jikkomplejnja daqsxejn għajja, daqsxejn fim, daqsxejn tbissim, nħarsu b'dik il-ħniena u l-istorja tibqa' hemmhekk. Ma nafx però żgur li f'dik il-naħa kien hemm xi ħaġa kaotika li nissuġġerix li xi ħadd qed jitħajjar jagħmel l-istess esperjenza tiegħi jipprova jsib fruntiera iktar ideali. Neġġa' nkompli nitkellem fuq in-Nepal. Kif qed mal-logħ ġifier imbagħad triq sa fejn kellem mur traffiku xejn, tara li l-post huwa iktar nadif u iktar kalm, inqas traffiku, inqas popolat, ovvjament il-fatt li huwa inqas popolat iwasal dar ir-riżultat kollu, m'hemmx ħornijiet fit-toroq. Ħassejt li anke n-nies hawnhekk komparat mal-Ingilterra kważi jistgħu jitkellmu iktar bl-Ingliż milli komparat mal-Indja rid ngħid jitkellmu iktar bl-Ingliż milli fl-Indja. Forsi impressjoni tiegħi. Minn Biratnagar mbagħad iċċaqlaqt u mort xinduli, xejn speċjali jiġri kull ma kelli waqf hemmhekk għamilt lejl wieħed. Nista' ngħid li kelli rajt verament tal-ġen, toroq hawnhekk m'għadhomx dritti, ħafna minnhom huma mserpin tad-daqqa l-pennatura. Xi ħaġa li fl-Indja rarament esperjenzajta, sfortunatament. U mbagħad niċindu li ġejt hawnhekk fejn ninsab bħalissa diġà tilkom l-iskola. Tlaqt fix-xita jew daqsxejn irxix, ġurnata kienet ikkarakterizzata misħab, però mill-lider sa minn hemm l'hemm dejjem xemxi. Fatt it-temperaturi issa gradwalment qed tuqra x'issa hawnhekk deħlin bil-mod il-mod anke fil-perjodu sħun. Illum għandi titla xi 27-28 jekk minn is-sejjer żbar għalkemm fuq din naħa pestijiet fid-derb qajt li bes il-flok għax huwa daqsxejn iktar frisk. Pjanijiet għall-Nepal issa hekk huwa kif diġà qed huwa l-aħħar post tiegħi, jiġifieri issa rid nibda naħseb anke biex li darba nkun Katmandu immur inkellem ix-shippers biex imbagħad inkun nista' nibgħat il-mutul lura lejn Malta. Sal-bieraħ stess, sa Dalodu stess, anzi kont nitkellem ma' biker Ingliż li skoprejt li qed hawnhekk mutur simili għal tiegħi flimkien ma' s-sieħba tiegħu, però ma naħsibx li ħajkoll l-opportunità nintaqa' miegħu xi jinsab iktar in-naħa ta' fuq lejn in-naħa tal-Everest fejn anke biħsibu li qed jitrekkja, ma naħsibx illi qed taqa' fil-pjanet tiegħi illi ħanqad taħa fejn nitrekkja. Iktar tard għaxar tiegħi moħra ta' sal hawnhekk anke Marti, ġifieri mbagħad irid nippjana accordingly għas-sitwazzjoni. Pjanijiet fid-dettalat m'għandna xejn, però xtaqt inkompli nagħmel daqsxejn iktar sewqan bil-mutur biex niskopri n-Nepal fuq żewġ roti u b'hekk inkun qed inżid daqsxejn iktar kilometri jidher li wasal biex naqgħat 30,000 forsi nixrin nagħmilhom. Bħalma ġara anke fl-Afrika naħseb illi ħallejt l-aħjar għall-aħħar. Forsi qed isegwi fl-Afrika spiċċajt fis-South Africa, fejn hemmhekk qattajt ekwivalenti għax isu xarejn u nofs ukoll. Fejn South Africa
il-riżultat pajjiż b'diversità fejħat ħafna pjaċir insuq speċjalment. U naħseb li n-Nepal ħajkun qed joffri li xi ħaġa wkoll simili. Nimmaġina li meta mmur Katmandu ħankun qed niġi ħankun qed naffaċċja daqsxejn iktar il-ġen tal-belt bla dubju hija belt kbira fejn il-konċentrazzjoni ta' ħafna min-nies ġen Nepal jgħixu hemmhekk. Però dik hija xi ħaġa li sfortunatament hija inevitabbli, però Katmandu mill-ieder hija wkoll belt ta' interess partikolari li wkoll ħafna nies imorru biex iżuru, speċjalment minħabba ir-relazzjoni li hemm ma' twemmin Buddista u anki Hinduista. Mbagħad naraw iktar minn hemm fejn nistgħu mmorru u kif nistgħu nqasmu l-komplement tal-ġranet li fadalli hawnhekk. Għalissa dak kollu forsi iktar qudiem qabel ma nitlaq minn Nepal nkun nista' narġa' nagħmel aġġornament ieħor. Nittama li ħattu biexir is-seguni dak kollu li kien hemm, u jekk Alla jrid nibqgħu għadejn bil-vjaġġ.